messaġġ għax naħseb li huwa vera importanti, Karl. Mela, għal minn minna għax naħseb li huma l-maġġoranza assoluta tal-poplu illi jafu li hemm minnu għar minnhom kif jafu li hemm minnu aħjar minnhom. Huma qegħdin f'punt li forsi jgħidu nixtieq inkun naqra aħjar, imma iwa. Minnu għar minni. Minnu għar minni. U dejjem ħassib, bħalma dejjem ħassib minnu aħjar minnek kif qal Ken. Ħanitlobhom jagħmlu sempliċi fast forward. Mela, eżempju bija personali ħalli ma nġib eżempju bħadd. Jiena llum iddeċidejt illi jiena persuna fit u ngħid mela la jien fit ħanibda noqgħod bil-qiegħda. Fast forward, jekk nibqa' bil-qiegħda x'ħa jiġrili? Ħanitqawwa, ajmalem ma jmalaw, u ġihlem u ġihlaw. U mbagħad pereżempju nibda sizes ma jiġunix, ħwejjeġ ma jiġunix, għamilt fast forward. Jekk ħanibqa' kif jien, x'se jiġri? Mela hemm żewġ fatturi fil-bniedem li biċċiet minnhom in-nies ma jinbidlux għax m'hemm xi ħaġa li tattirhom għax forsi għadhom mhux qed jaħsbu f'kemm ħajkunu aħjar jekk jagħmluha. U mhux jirrealizzaw laqqas kemm jistgħu jkunu għar jekk mhux se jagħmlu xi ħaġa fuqha. Mela jekk jiena minn naħa l-oħra ngħid ħanibda niċċaqlaq. Fast forward, jekk niċċaqlaq jiena għal 6 xhur għal sena, kif nimmaġani li ħankun? Kemm ħajkolli iktar nifs, kemm ħajqogħdu li aħjar il-ħwejjeġ, kemm ħankun iktar produttiv fuq ix-xogħol, kemm ħanorqod aħjar, kemm ħanqum aħjar? Imma jekk le, forsi jżid il-mediċini, forsi apparti ma jġunix il-ħwejjeġ, dejjem bin-nervi. Dejjem forsi pereżempju qiegħed inkun anke ta' żgombru għal ħadd ieħor illi spiċċax dak li jkun jieħu ħsiebi. Flok ma nieħu ħsiebu jien, m'għadniex indipendenti, żgombru fuq ħadd ieħor ukoll. Mela ejjew nirrealizzaw illi kif jien illum jiddependi mid-deċiżjonijiet illi ħanagħmel mis-sekonda li jmiss il-qudiem fejn ħanasal jekk hux għar jew aħjar. Mindu żewweġ sal jekk jirraġuna.